Skont il-Ministru Godfrey Farrugia, id-deċiżjoni li ħa biex tittella tinda barra d-daycare unit fl-isptar Mater Dei biex il-pazjenti jqogħdu jistennew taħt it-tinda qabel jew isirilhom check-up inkella xi intervent ma fiha xejn ħażin għaliex in-nies imdorrijin imorru taħt xi tinda f'kampanja elettorali jew inkella f'xi fiera. Il-bidja kienet kbira, il-pubbliku mdorri jmur ġottinet waqt kampanja ta' elezzjoni, il-pubbliku waiting area, il-pubbliku mdorri jmur ġofieri taħt it-tinet. Il-Ministru Farrugia kienet iwieġeb mistoqsijiet dwar l-istorja tat-tinda barra d-daycare unit waqt il-programm ġdid fuq net television taħt il-lenti. Mistoqsi min ħadd deċiżjonijiet dwar din it-tinda kemm biex issir kif ukoll biex titneħħa fi ftit sigħat, il-Ministru Farrugia qal li żewġ deċiżjonijiet ħadhom u t-tim tiegħu. Min ħadd deċiżjoni? Id-deċiżjoni ħadu għall-amministrazzjoni ta' Mater Dei jinflimkien magħhom. Palma tellajta jien niżilta jiena. Fl-istess programm il-Ministru Farrugia qal li ħadd deċiżjoni li titneħħa t-tinda għaliex il-Gvern li jifforma parti minnu huwa Gvern li jikkonsulta mal-pubbliku u meta ra reazzjoni negattiva tal-pubbliku qabad u neħħa t-tinda minn barra l-isptar Mater Dei. Għalhekk jiena nemmen fil-public consultation. Iżda il-President tal-MUMN Paul Paċ mhux l-istess kellu xi jgħid dwar il-konsultazzjoni min-naħa tal-Gvern. Tinda laqas l-infermiera. Infatti ħadd ma kien jafa x'ixtiela it-tinda. Laqas il-fermiera tad-day surgery. Sa dan it-tant dejjem mill-isptar Mater Dei din il-ġimgħa l-Pulizija kellha tintervjeni biex iżżomm il-kalma fit-taqsima tal-gajni u dan peress li bil-keos li kien hemm bosta pazjenti bdew jiġġieldu bejniethom. Jirriżulta li fl-aħħar ġimgħat neħħiet waħda miż-żewġ skrivani ta' din it-taqsima. Matul il-ġurnata tal-erba' il-klark li baqgħet kienet ma tiflaħx u ma rrappurtatx għax-xogħol. B'hekk ma kien hemm ħadd min jagħmel l-appuntamenti u jirreġistra l-pazjenti. Xogħol li kellu jsir mir-radjografi li s-soltu jkunu qegħdin jagħmlu l-ultrasounds. Fil-fatt il-klark ta' din it-taqsima għandha pressjoni qawwija biex ma tuħux lif għaliex inkella l-keos li kien hemm l-erba' fit-taqsima tal-gajni jerġa' jirrepeti ruħu. U f'dak li għandu x'jaqsam mal-kwistjoni tal-out of stock waqt il-programm taħt il-lenti, il-Ministru qal li n-numru tal-mediċini out of stock qiegħed dejjem jonqos. L-out of stock situation minn 2013 minn meta bdejna minn 140 waqgħet għal taħt l-40. Tal-mediċini? Tal-mediċini. Jiġifieri qegħdin naslu x'imkien. Iżda dan l-istazzjon jinsab f'pożizzjoni li jikkonferma li fl-aħħar jiem aktar mediċini u aktar prodotti spiċċaw out of stock. Bħalissa il-pompi meżarażin enamas li jintużaw għal kura tal-musrana jinsabu out of stock. L-istess kif huma l-pilloli Seroquel li jittieħdu minn persuni li jbatu mill-fissazzjonijiet. Dan l-istazzjon huwa infurmat li anke l-pilloli simvastatin tal-kolesterol reġgħu jinsabu out of stock. Issa saħansitra anke l-paperbacks jinsabu wkoll out of stock.